Onorevoli Ministru Evarist Bartolo, Onorevoli Jose Herrera, mistednin distinti, nilqawkom għal dina l-End of Year Exhibition tal-MCAS, tal-Istitut tal-Arti u id-Disin. Il-tema mażula din is-sena hija ir-Revoluzzjoni, Revolution. Bdejna bit-tisbit. Fil-fatt huwa l-isem tal-grupp illi għadu kemm esebixxa u naħseb ħaqhom applaws ieħor dan il-grupp ta' studenti. B'kollox qegħdin madwar 40 ruħ. Illum kienu 13 l-ammont ta' studenti li kellna mxerdin kif rajtu mal-kumpless, dawn il-grupp ta' żgħażagħ li huma mmexxija minn student ta' l-arti u id-disin. Kif qedna t-tema mażula għall-End of Year Exhibition ta' din is-sena hija Revolution. U t-tema li ġiet mażula mill-istess studenti ta' arti u id-disin hija fil-fatt it-tema għal dina 12 il-sena li qed issir dina l-End of Year Exhibition, it-tielet darba fil-fatt li qed issir propju hawnhekk fl-Istitut tal-Arti u id-Disin. It-tema mażula Revolution, għaliex Revolution? Ħafna drabi l-istudenti tal-Arti u id-Disin, insomma l-istudenti kollha tista' tgħid, però b'mod partikolari tal-Arti u id-Disin jaspiraw illi bix-xogħlijiet tagħhom artistiċi jkunu b'xi mod qed joħolqu rivoluzzjoni. U nista' nikkonferma illi ħafna minnhom vera qegħdin joħolqu rivoluzzjoni f'diversi suġġetti li jiġu malma hawnhekk fl-istitut. U hija wkoll tema mażula anka l-logo użat iċ-ċirku tal-Revolution għaliex nemmnu wkoll fl-idea ta' lifelong learning. U allura din hija t-tema illi se nkunu qegħdin inwaslu fisem l-istudenti hawnhekk għal din is-serata tal-lejla. U xtaqt illi nagħtu bidu għas-serata tal-lejla billi nistiednu fuq il-palk il-moħħ wara l-End of Year Exhibition illi issa ilha titella hawnhekk fl-Istitut tal-Arti u d-Disin lill-direttur tal-Istitut tal-Arti u d-Disin, Sur Stephen Vella, biex ikun jista' wassal kemmtejn tal-okkażjoni. Sur Vella. Sa dan it-tant qed niskumbraw daqsxejn mill-apparat tat-tisbit. Ixtaqnu l-opportunità wkoll illi insellem il dawk li qed jarawna minn ġewwa djarhom għaliex tajjeb tkunu tafu li din is-serata li qed inwasslu llejla hija fil-fatt trasmessa live fuq l-internet grazzi għall-istess studenti li qed jieħdu ħsieb jikkoordinaw din is-serata tal-lejla u qed iwasluna din it-trasmissjoni. Sur Vella. Pablo, Onorevoli Ministru, Segretarju Parlamentari, President tal-Bord ta' Gvernaturi, Prinċipal, mistednin distinti, kollegi, studenti, ġenituri u ħbieb. Nilqawkom fostna għat-12 l-edizzjoni tal-wirja annwali tal-Istitut tal-Arti u d-Disin. It-tema magħżula kif qalilkom Pablo għal din is-sena hija Revolution. F'din l-eżibizzjoni hawn esibiti xogħlijiet ta' studenti li ġejjin mill-oqsma differenti ta' kreattività. Fosthom id-disin kemm grafiku kif ukoll tridimensjonali, il-fine art, media interattiva kif ukoll media viżiva. Esibizzjoni li għat-tielet sena konsekuttiva qed tittella f'dan il-post storiku u spettakolari li matul is-sena jospita taħt saqaf wieħed ftit mill-iktar imħuħ kreattivi ġewwa pajjiżna. Ma nistax naħseb post aħjar li jista' jospita madwar 300 esibitur, bedejat u prodotti differenti iżda ban wieħed. Dak li promuovu l-kreattività u l-innovazzjoni. Din hija l-esibizzjoni li se sservi bħala vetrina ta' xogħol sabiħ, kreattiv, differenti, sofistikat, serju kif ukoll ambizzjuż. L-istudenti kellhom għażla diffiċli sakemm jażlu l-iktar xogħlijiet interessanti li għamlu matul is-sena akademika li għadha kif intemmet. L-arti, id-disin, kif ukoll il-medja viżiva u dik interattiva huma importanti ħafna għalina, kemm bħala Maltin kif ukoll bħala Ewropej. Għandha valur pubbliku sinifikanti li u jikkontribwixxi għal kisba ta' tkabbir f'intelligenza, sostenibilità u inklużjoni. Meta kont qed indur u nara l-aħħar preparamenti għal din l-esibizzjoni, ma stajtx ma napprezzax iż-sbuħija u l-kreattività ta' oġġetti tridimensjonali, il-filmati, il-pittura u skulturi
kif ukoll il-grafika li qed jesibixxu l-istudenti. Stajt napprezza x-xogħol li sar matul is-sena, id-dedikazzjoni tal-għalliema li mexxewhom matul is-sena, b'serjetà u perfezzjoni li laħqu dawn l-istudenti bil-kooperazzjoni ta' dawn l-istudenti, ta' dawn l-għalliema. Stajt napprezza aktar il-kollaborazzjoni li kellna mal-industrija, il-livell għoli ta' xogħlijiet li saru waqt il-life cases. Iva, stajt napprezza s-sens intraprenditorjali sabiex seta' tissir dal-esibizzjoni. Issa l-istudenti drawni ngħidilhom li l-esibizzjoni trid isseħħ b'zero budget. Ovvjament, kif kulħadd jista' jifhem, esibizzjoni bħal din ma ssirx b'xejn, anzi bil-kontra. L-istudenti jarfu li xejn ma jiġi b'xejn u għalhekk użaw il-kreattività biex isibu kollaboraturi li għenuhom billi offrew materjali kif ukoll servizzi sabiex itellaw dawn l-stands fejn jisibixxu l-prodotti tagħhom. Din ukoll tista' titqies bħala forma ta' edukazzjoni li tmur lil hinn minn dak li huwa kapaċi jipproduċu l-istudenti b'mod kreattiv. Sibna sosten kbir mill-industrija sabiex tellajna din l-esibizzjoni. Din hija l-ewwel esibizzjoni ta' din ix-xorta li ġiet iffinanzjata totalment minn kumpaniji Maltin. Kumpaniji li matul is-sena li għaddiet ħadmu magħna sabiex l-istudenti kellhom il-fuq minn 85% mill-proġetti tagħhom life cases. L-istess kumpaniji li diġà tawna l-kelma tagħhom li se jkomplu jaħdmu magħna matul is-sena akademika li ġejja. Iva, l-istess kumpaniji li qegħdin iservu bħala pont bejnietna u bejn il-kumpaniji internazzjonali sabiex noħorġu t-talent kreattiv ta' dawn iż-żgħażagħ Maltin u bekk nipproduċu prodotti magħmula minn diżinjaturi Maltin fis-swieq internazzjonali. Din il-wirja hija xempju ħaj ta' ħiliet li ħadnu l-istudenti Maltin. Hawn numru kbir ta' xogħlijiet ta' studenti li għal xi raġuni jew oħra ma kienx ser nexxielhom jirrealizzaw il-potenzjal kollu tagħhom. L-MCAST ta' iċ-ċans li dawn l-istudenti u determinazzjoni kbira irnexxielhom jaslu sawn. L-Istitut tal-Arti u d-Disin għandu prospetti sbieħ qudiemu li jistgħu jiġu milħuqa biss jekk inkomplu nibnu fuq is-suċċessi li ksibna s'issa. L-artist kbir Pablo Picasso kien qal li kull tifel huwa artist. Il-problema hija jekk jibqax hekk la darba jikber. L-għan ewlieni ta' dan l-istitut huwa li jkompli joffri tagħlim vokazzjonali fl-oqsma ta' kreattività u l-innovazzjoni sabiex iż-żgħażagħ tagħna jkomplu jistgħu jimirħu fl-għarfien kreattiv. Ma nħossx il-bżonn li għandi ntawwal għaliex ix-xogħol li ser taraw jitkellem għalih innifsu. Nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja liż-żewġ Deputy Directors tiegħi Melanie Mizzi u Mark Tewma, kif ukoll l-istaff akademiku u amministrattiv kollu li ħadmu bla qiegħda mal-istudenti sabiex l-esibizzjoni tkun suċċess. Grazzi lill-familji tal-appoġġ tagħhom speċjalment meta jiġu ġranet fejn ftit li xejn tarawna. Proset lill-istudenti tax-xogħol sabiħ li qed tesibixxu, jien ċert li se jpaxxi l-għajnejn ta' dawk kollha li se jżuru din l-esibizzjoni. Ninsab konvint li kif kitbu fil-poeżija tagħhom l-istudenti li se naraw aktar il qudiem matul is-serata jistaġbu l-irjus b'dak li kapaċi jagħmlu it-tribu ta' għadi. Grazzi lilkom ġenituri għas-sosten u l-inkoraġġiment li tagħtu lil uliedkom sabiex ikomplu jistudjaw. Fl-aħħar nett, grazzi mill-qalb lill-sponsors tas-sapport kontinwu tagħkom. Grazzi. Grazzi ħafna lis-Sur Vella li kif għamel aċċenn xhur sħaħ ta' preparazzjoni. Xhur sħaħ ta' preparazzjoni biex jiġi ddisinjat l-istil jew aħjar it-triq li se jaqbdu l-istudenti bħala end of year exhibition għaliex imbagħad hemm ġimgħa oħra sħaħ fejn l-istudenti jridu jsibu iż-żoni fejn jarmaw ix-xogħlijiet tagħhom, kmamar klassijiet li jinbidlu
fiswali ta' esibizzjoni kif se jkollkom l-opportunità taraw aktar tard. U fil-fatt fil-ħin li ġej ħanaraw x'jiġri wara behind the scenes kif ngħidu, x'jiġri wara esibizzjoni ta' din il-kwalità. Apparti minn hekk, apparti li se naraw x'ġara matul dawna l-ġimgħat ta' preparazzjoni, se naraw ukoll diversi intervisti illi saru ma' kumpaniji, ma' rappreżentanti ta' kumpaniji li magħhom l-istudenti jagħmlu xogħlijiet. Tajjeb ngħidu li aktar minn 85% tax-xogħlijiet li jagħmlu l-istudenti hawnhekk fl-Istitut tal-Arti u d-Disinn huma xogħlijiet illi jagħmlu mal-kumpaniji fl-industrija eżistenti. Ġifieri dan huwa pass importanti li jagħmlu l-istudenti meta jitlu hawnhekk illi mill-ewwel jibdew il-kuntatt dirett mal-industrija. U jridu joqogħdu għall-esiġenzi li tittopp l-industrija. Hija xi ħaġa importanti li wieħed għandu għal-qalbu ħafna hawnhekk f'dan l-istitut illi ikun hemm din is-sinerġija bejn l-istudenti u l-industrija biex ikunu jafu wkoll l-istudenti x'se jsibu għadha pitada la jħorġu fid-dinja tax-xogħol. U għalhekk se naraw daqsxejn dana x-xogħlijiet li varjaw minn branding ta' kumpanniji li jagħmlu l-istess studenti tal-MCAST, diversi dokumentarji li jisiru fuq request tal-industrija, awareness campaigns u anke music videos. Ħanaraw dan kollu fil-filmat li ħejjew l-istess studenti tal-medja għal din is-serata. Il-proġett li aħna tajna lill-istudenti tal-MCAST kien jinvolvi billi dizinjaw kċina kemm mill-aspett ta' prodott, ġifieri the actual kitchen itself, u kemm ukoll l-ambjent li huwa mdawwar magħha l-kċina. Il-brief minn hemmhekk beda. U mbagħad ovvjament ħallejna fil-libertà tal-istudenti biex ikunu kreattivi kemm jistgħu jkun u jkunu ovvjament anke innovattivi fl-ideat tagħhom. Il-brief ġi kemm min-naħa ta' Fino, kemm min-naħa tagħna u Malta u kemm ukoll mill-main sponsor ta' dan l-event li huwa l-Veneta Cucina. U infatti kull proġett anke dak li rebaħ u kemm anke min ma rebaħx se jkunu anke kollha mogħtija l-Veneta Cucina barra minn Malta biex jagħmlu evaluation ta' kull proġett wieħed wieħed. Din is-sena tajna l-opportunità l-istudenti ta' tieni sena ta' 3D biex jimplementaw il-Dulux Let's Color. L-istudenti ikkreaw id-disinji u ħadmu sabiex bidlu d-dera tal-kuraturi ta' din l-iskola. Impressjonajt ruħi bil-ħeġġa, entużjażmu u l-hands-on approach li jorow matul dan il-proġett. Kont il-koordinatur ta' proġett Ewropew Culture Program taħt l-isem ta' Jurtex fejn studenti tal-MCAST flimkien ma' studenti mill-Polonja ta' istituzzjoni simili ħadmu flimkien biex ħolqu katalgu ta' wirja ta' fashion design kollha ispirata minn pitturi klassiċi. Interessanti li l-istudenti adottaw disċiplini differenti, mhux biss it-teknika klassika ta' tailoring u embroidery, iżda kif ukoll oqsma differenti bħalma jista' jkun metalwork jew xogħol bi plastics, bi printing u bi projection. Interessanti illi il-projezzjoni wkoll għandha livell importanti f'din il-wirja għax kull kostum ħajkollu projezzjoni illi juri r-riċerka ta' kull student jew kull studenta għal dan il-proġett. Ir-riżultat ta' dal-proġett isarraf fil-fatt illi
Niżlu Malta 8 studenti u l-allima tagħhom għal din il-wirja, iżda l-istudenti tal-MCAST ħajjieħdu wkoll benefiċċju minn dan il-proġett għax se jitilgħu kemm il-Polonja kif ukoll Franza fejn ħajraw il-kostumi tagħhom, ix-xogħol tagħhom ġew fashion show li ħad tiġi ppreżentata f'dawn iż-żewġ pajjiżi. Kumpanija reġa' kellna l-opportunità li naħdmu mal-istudenti tal-MCAST. Fosthom kellna l-istudenti tal-fotografija li ħadmu fuq advert tal-Eva Garden, hija kumpanija taljana tal-makeup. Kellna l-istudenti tal-media li ħadmu fuq promos għal kumpaniji oħra, brands oħra barranin, u kellna l-istudenti tad-design li ħadmu fuq packaging għal kumpaniji oħra barranija. Aħna bħala kumpanija nħarsu l-qudiem li naħdmu mal-istudenti tal-MCAST għax nemnu li biex jiżviluppaw il-kapaċitajiet professjonali tagħhom iridu jaħdmu id fit mal-industrija u fuq il-postijiet tax-xogħol. Ħafna minnhom impressjonajt ruħi kemm huma kapaċi għaliex jafu jużaw l-equipment u jinteressaw ruhom ukoll. Aħna fil-Kastana provdejna equipment li ma kellhomx huma, allura kien hemm min ukoll beda jitgħallem on set ċertu affarijiet. Imma tibda tinnota student minn ieħor. Minnhom kif tgħid jispikkaw li jieħdu ħafna iżjed interess. Ħafna żiet inizjattiva ħanejdu hekk. Però pereżempju f'grupp partikolari li ħdimt magħhom jiena li jogħġbitni ħafna li kulħadd kellu l-irwol tiegħu. Jiġifieri kulħadd kien preparat, anki on set, kulħadd jaf x'għandu jagħmel. Eżatt kif suppost għandha tkun. Determinazzjoni rajt f'dawn l-istudenti nista' ngħid tawgura futur tajjeb ħafna fil-video making, fil-filming in ġenerali hawn Malta. Il-way ta' kif fehmu dak li kellna f'moħħna, il-way kif irnexxielhom iġibu fuq l-iskrin il-feeling tas-song in ġenerali jawgurju 100% tajjeb għall-futur ta' din l-industrija f'Malta. Ġifieri naħseb illi fil-fassi naġulatmu magħhom dawn l-istudenti fil-qudiem anke fuq għad professjonali tant huma tajbin. Ġifieri aħna kuntenti ħafna, proset minn qalb. Tajnikom biss appetizer mill-xogħlijiet li jsiru hawnhekk fl-istitut tagħna, aktar tard se jkollkom l-opportunità illi idduru taraw bajnejkom dawn ix-xogħlijiet illi wettqu ħafna mill-istudenti tal-Istitut tal-Arti u d-Disin. Xtaqt issa nistieden fuq il-palk lil Sur Stephen Kakija, l-prinċipal tal-MCAST, għal kemtejn tal-okkażjoni
u nifirħu la din hija fil-fatt l-ewwel sena tiegħu bħala prinċipal ta' l-MCAST. Sur Kakija. Grazzi ħafna Pablo, Onorevoli Ministru, Segretarju Parlamentari. Meta ġej biex nipprepara dan l-speech għad ħankun fost ħafna artisti, mela aħjar nipprepara xi ftit differenti għax inkella nispiċċa niġi kritikat. Allura xtaqt naqsam magħkom żewġ stejjer żgħar u sempliċi imma naħseb li bihom ħan nipprova nesprimi l-viżjoni tagħna tal-MCAS kemm hawnhekk fl-Istitut tal-Arti u Design kif ukoll l-MCAS mod ġenerali. L-ewwel storja, ftit xhur ilu nirċievi email mill-Afrika t'isfel, mhux xi ħaġa normali għalija. Kienet kumpanija tal-medja u design illi qalu aħna ħankunu Malta ftit xhur oħra u qed naħsbu li niġu Malta u nirrelokaw Malta mal diversi raġunijiet u xtaqna niltaqgħu magħkom ħalli naraw l-industrija x'toffri u aħna jekk għandna bżonn impjegati x'nistgħu nsibu. Jien qatt ma ngħidni għadda tip tal-laqat għal kull laqgħa u kull talba li jkolli u qatt u ftemna insomma u xhur wara kont insejt u tfaċċaw dawn iż-żewġ żgħażagħ Sud-Afrikani għallaqgħu fl-uffiċċju tiegħi kien hemm id-Deputy Director tal-Institute għaliex Stephen kien qiegħed imsiefer fuq xogħol mal-istudenti tiegħu u bdejna nitkellmu fuq l-esperjenza tagħna x'nagħmlu hawnhekk. F'nofs il-laqgħa jien indunajt għamilt żball kbir illi l-laqgħa għamiltu fl-uffiċċju tiegħi u ma ġibthomx hawnhekk f'dan l-istitut. U fil-fatt stiedinniehom biex jiġu hawnhekk u huma kien tfadlhom xi ġranet u ġew hawnhekk ma' Melanie u Mark u l-kollegi tagħhom u fil-fatt raw hawnhekk u jien kellimt il-Melanie għalt li marru tajjeb u l-istorja mietet. Ftit ġimgħat ilu nirċievi email minant dan il-ħabib Sud-Afrikan u xtaqt naqsam magħkom għaliex naħseb huwa messaġġ verament sabiħ. Fost affarijiet oħra għalli hekk, I would like to congratulate you and heap praise on your Art and Design Institute. Having come from an educational background, I make a point of attending student exhibitions and visiting design schools in whatever country I travel to. And I found your Art and Design Institute to be world class. If the work we saw at the campus is any indication of the future of Maltese creativity, it will be a bright future indeed. The campus was full of creative energy, well equipped and staffed by amazing people. And we are definitely convinced as to the availability of graduate talent in Malta. Naħseb dan il-messaġġ huwa messaġġ verament sabiħ u verament ħaqhom ċabċipa u applaws il-staff ta' dan l-institut għaliex dan ġie out of the blues u naħseb jiswa ħafna. Imma naħseb huwa eżempju ċar ta' dak li MCAS tipprova tagħmel, li qed tipprova tindirizza l-bżonnijiet tal-industrija b'mod imma li toffri edukazzjoni ta' kwalità għall-istudenti tagħna li tilħaq dak li trid l-industrija imma b'mod li dejjem tal-industrija li dejjem qed tinbidel u b'mod li tilħaq dan l-anijiet. Imma naħseb l-MCAS dan l-istitut u l-MCAS mod ġenerali u biex nagħmel bracket ukoll dat tip ta' stejjer forsi mhux b'dan il-mod nismagħhom diversi instituts oħrajn feedback pożittiv mill-industrija u feedback pożittiv ħafna, imma nippruvaw nagħmlu iktar minn hekk. U biex nipprova nispjega dan xtaqt nagħmel it-tieni storja. Ftit ġimgħat ilu kont 50 ħin sfortunatament li ngħin lill-tifla tiegħi fl-istudju tagħha, provajt ngħinha fl-istudju fil-letteratura Ingliża. U qed tistudja il-Wilfred Owen li forsi min jaf huwa poeta Ingliż tal-ewwel gwerra dinjija li kiteb poeżiji b'saħħithom ħafna kontra l-gwerra u għamilt Google search u bdew tilgħin numru ta' videos, clips, etc. Ħafna minnhom normali, jaqraw poeżija, etc. Waħda minnhom ma spikkat kienet verżjoni rap ta' poeżija famuża Dulce Decorum Est ta' Wilfred Owen, poeżija qawwija ħafna b'saħħitha rrabjata ħafna kontra l-gwerra. U qed bdejt nara kienet vera mod kreattiv, oriġinali kif għaqqat il-mużika moderna rap fil-kliem ta' Wilfred Owen, viżwal ta' video. U f'daqqa waħda ninduna li dan kien student tal-MCAS illi għal parti mill-assignment tiegħu għal unit partikolari ħoloq dan il-video. U again bqajt nistaġeb u verament ktibtlu biex nifraħlu u naħseb forsi uħud minnkom semgħuni ngħidha din l-istorja, forsi
xebbajtkom ngħidha, u hemm żgur li hemm ħafna studenti li jagħmlu videos tajbin daqsdin, imma xtaqt nagħmilha li xlaqtitni għax verament kienet video b'saħħitha tajba u rrid ħaġa li qed nippruvaw nagħmlu wkoll fl-Mcast li apparti noħolqu nies teknikament tajbin, imma l-istudenti tagħna nippruvaw noħolqu l-fatt li jkunu innovattivi u kreattivi u fil-każ tal-arti u design li imorru oltre t-teknika imma joħolqu wkoll joħorġu dak li hemm ġol l-ispirtu tal-bniedem dan il-mod. U dak il-video ta' Wilfred Owen u kif sar naħseb verament jiġbor dan il-messaġġ sabiħ. Fl-aħħar mill-aħħar okkażjoni bħallum hija sabiħa għaliex hija taqqat l-aħħar katina f'sensiela ta' attivitajiet li għamilna dan ix-xahar li bdejna ftit ġimgħat ilu b'Open Weekend fl-Istitut tal-Agribusiness. Din il-ġimgħa għamilna Expo fl-Mcast raħal ġdid fejn kull istitut wera il-proġetti ta' ħafna studenti u qed nagħlqu mod sabiħ illum f'dan l-istitut fejn qed nuru x-xogħol tal-istudenti tagħna, ovvjament dejjem bis-sapport tal-istaff. U llum naħseb xieraq nirringrazzja mill-qalb l-istaff kollu tal-Mcast, mid-diretturi, deputy directors, lecturers, staff amministrattiv u s-support staff kollu tal-impenn u dedikazzjoni ta' kull jum nara fix-xogħol tagħhom. Illum partikolarment ovvjament xieraq li nirringrazzja l-istaff ta' dan l-Institut, id-direttur, deputy directors u l-staff kollu, lecturers, etc. Għaliex naf kif letteralment ħadmu lejl u nar anki bil-lejl u fil-weekends biex tellaw l-exhibition, mhux biss il-ftuħ tal-lum ma l-exhibition kollu. U verament huwa sinjal sabiħ ta' impenn u dedikazzjoni lejn l-istudenti tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar importanti illi nirringrazzja dak li huwa l-qofol tal-missjoni tagħna bħala edukaturi l-istudenti. Nixtieq sinċerament kemm l-istudenti ta' hawnhekk kif ukoll tal-Mcast imma partikolarment illum għaliex naf kemm ħadmu għall-ġurnata tal-lum nirringrazzja l-istudenti. Jien dejjem nieħu pjaċir ħafna niġi għal okkażjonijiet bħal dawn għaliex dejjem ifakruni li fost dak ix-xogħol kollu, dak il-forsi inkwiet, dak il-forsi kultant jinqalgħu l-problemi, ħidma kbira, nipprovaw nagħmlu dejjem hemm għan wieħed li aħna fix-xogħol li qed nagħmlu bħala edukaturi f'modi differenti dejjem qed nippruvaw nagħmlu differenza pożittiva fil-ħajja tal-istudenti tagħna. Naf għandna d-difetti tagħna bħala Mcast, naf li hemm xi nranġaw ma jien ċert u jien żgur u partikolarment dal-Institut jien konvint illi l-istaff ta' hawnhekk qed jagħmel minn kollox biex jagħmel din id-differenza pożittiva fil-ħajja tal-istudenti tagħna. Prosit l-Institute of Art and Design u grazzi ta' dan ix-xogħol tal-lum. Grazzi. Grazzi ħafna l-Sur Kakija tal-diskors tiegħu. Qabel ma ngħaddu għat-tieni parti u aħjar parti oħra mill-eżibizzjoni illi għandna għalikom il-lejla hawnhekk fuq il-palk, xtaqt nistieden ukoll issa magħna fuq il-palk lill-Onorevoli Ministru Evarist Bartolo għal kelmtejn tal-okkażjoni. Veru kelmtejn għax din hija s-serata tal-istudenti u kull diskorsi ieħor itellef mill-gost li hawn il-lejla. Nixtieq ngħidilkom prosit eżi studenti ltqajna biex niċċelebraw ix-xogħlijiet tagħkom u dak kollha l-oħra li qegħdin hawn, il-ġenituri, l-għalliema, id-diretturi, l-uffiċjali tal-Mcast, aħna qegħdin hawn biex inservukom. Nkunu qed naqdu dmirna meta nservukom u nagħmlu minn kollox biex nagħtukom l-aħjar futur possibbli. Ix-xogħol li rajna kien hawn gost hekk malli tasal hawn arja ta' festa u tieħu gost li fl-edukazzjoni jkun hemm dik l-arja ta' festa u l-arja ta' ferħ għax Pablo Picasso qal li kull bniedem huwa artist, imma ħafna drabi mbagħad l-iskola ma tħallix jibqa' artist għax sfortunatament ħafna drabi l-iskola hija aktar qisha kamp militari milli posta fejn niċċelebraw il-kreattività. U allura tieħu gost b'dak li konna qed naraw u b'dak li se naraw illejla u jiena nixtieq anzi li nifirġuh anke fl-iskejjel tagħna. L-iktar ħaġa sabiħa li hawnhekk mhux biss li tagħtu ċans lil kreattività tal-istudenti sfortunatament hemm it-tendenza li naħsbu li biex inkunu moderni irridu nagħmlu biss affarijiet tekniċi, l-affarijiet tekniċi huma importantissimi, imma m'hemm l-ebda kontradizzjoni bejn li tkun tekniku, bejn ix-xjenza, l-inġinerija u l-kreattività u anke l-parti artistika u l-parti tal-iżvilupp tat-talent tagħna.
U allura nixtieq li dik l-atmosfera ta' kreattività, dik il-klima ta' kreattività li rajnaw, ir-rabta mad-dinja tax-xogħol narawha wkoll f'livelli oħra tal-edukazzjoni u jiena jaf Stephen ta' kemm nixtieq li naħdmu iżjed fil-qrib bejn l-MCAS u l-iskejjel sekondarji biex dak li qed nippreparaw lill-istudenti għaw f'din l-età nistgħu nibdew nippreparawhom diġà mill-iskejjel sekondarji. Waqt li nħarsu lejn il-futur u nirringrazzjakom ħafna minn qalbi tax-xogħol li qed tagħmlu, nixtieq nagħlaq biss fuq nota ta' nostalġija hawnhekk u nota ta' tifkira. Ma nistax meta niġi hawn ma niftakarx f'persuna li kieku kien hawn magħna llejla kien jieħu gost ħafna jara kif dan l-istitut żviluppa. Qed nitkellem dwar Joe Grima. Joe Grima li fi żmien meta probabbli kellu zero budget biex jaħdem ukoll Steve bħalek. U jiena għallimni kif taħdem b'zero budget għax għandi bżonn nitgħallem għax nixtieq li jkolli budget iktar milli għandi. Però naf li meta jkun hemm zero budget kemm għalik u kemm għal nies bħal Joe u għal nies oħrajn ikun hemm 100% commitment u għalhekk dawn l-affarijiet isiru. Grazzi mill-qalb, prosit lill-istudenti u għan niċċelebraw it-talenti taż-żgħażagħ tagħna. Grazzi ħafna. Grazzi, Onorevoli Ministru. Minna ftit ieħor qegħdin fil-fatt l-aħħar preparamenti biex inwaslulkom parti oħra minn dak li ħanisebixxu hawnhekk fuq il-palk għaliex bħalma tafu tajjeb aktar tard meta intemmu dina il-parti li għandna ta' l-End of Year Exhibition fuq il-palk se nistedinkom biex idduru diversi swali li għandna u l-kmamar fejn normalment isiru il-lectures biex kunu tistgħu taraw ix-xogħlijiet illi għamlu l-istudenti. Però minna ftit ieħor se naraw ukoll fashion show illi hija mtella minn diversi studenti ta' hawnhekk tal-MCAS fuq livelli differenti, xogħlijiet illi ħataraw huma kollha xogħlijiet illi ħarġu mill-idejn tal-istess studenti. Biex imbagħad aktar tard se nkunu qegħdin waslulkom għal dawk illi forsi qegħdin magħna l-ewwel darba. Din l-End of Year Exhibition normalment nagħlquha b'xi ħaġa li issa saret sinonima mal-MCAS. Naħseb kien l-MCAS fil-fatt li bdejha u rajniha tiżviluppa f'diversi żoni f'Malta f'attivitajiet differenti, dik li tissejjaħ projection mapping. Ġifieri minn hawn ftit ieħor se nkunu qegħdin naraw dan ukoll biex nagħlqu s-serata tagħna fejn it-torri li għandi warajja se jkun qed jingħata l-ħajja u dan grazzi għal xogħol li jagħmlu l-istudenti matul dawn l-aħħar xhur. Però se nħalli issa fidejn il-modelli li għandna biex iwaslulkom il-fashion show kif edna hija kollha magħmula minn studenti hawnhekk ta' l-Istitut tal-Arti u d-Disin.
Proset għal darbohra l-istudenti tal-Istitut tal-Arti u d-Disin għal dik l-ewwel parti tal-fashion show li kellna jina dejjem jimmeraviljawni kif jirnexxilhom jimmodellaw b'daw kitka kien dejjem jikbru dejjem jolew. Ħanadu s-sattini parti tal-fashion show tagħna. Fil-fatt, it-taqsima li jmiss hija sfilata ta' moda taħt il-proġett Your Text bis-support tal-Culture Program ikkoordinat mill-kompożitur Ruben Zara. Għal dan il-proġett, studenti tal-MCAS u studenti mill-Akkademja tal-Arti Serminski fil-Polonja ħadmu fuq kostumi spirati minn pitturi klassiċi. Fil-fatt, 8 studenti minn din l-Akkademja flimkien mal-allima tagħhom ġew Malta apposta biex jippreżentaw ix-xogħol tagħhom u xahar id-dieħel 4 studenti tal-MCAS se jkollhom l-opportunità li jitilgħu Franza jippreżentaw il-kostum tagħhom u mbagħad f'Novembru ta' din is-sena l-istess studenti tal-MCAS se jitilgħu il-Polonja fejn ser terġa' tittella din l-isfilata. Il-proġett Your Text huwa bla dubju eżempju ċar ta' kif l-MCAS qed jippreżenta x-xogħol tal-istudenti fuq palk internazzjonali. Ħanħallikom issa tgawdu mela it-tieni parti tal-fashion show.
Proset għal darboħra l-istudenti kif edna dik kienet sfilata fuq proġett Urtex bis-support tal-Culture Program u nirringrazzjaw hawnhekk lill-kompożitur Ruben Zara li qed jikkoordina wkoll danna x-xogħol. Wasal nissa għal parti l-aktar mistennija matul dawn l-aħħar 3 snin li ilha ssir l-esibizzjoni ta' tmiem is-sena fl-MCAS u din hija fil-fatt l-architectural mapping jew projection mapping. Fil-fatt dan huwa xogħol li ħanaraw minn studenti tal-BA Honors Graphics and Interactive madwar 15 student taħt is-supervizjoni ta' Sur Paolo Camilleri, Sur Paul Camilleri li huwa il-moħħ wara l-projections matul dawn l-aħħar 3 snin u ġeħta ras kbira, però minn hemm u minn hawn dejjem jirnexxielu jtina eċitament kbir meta naslu għal din il-parti. U se nħallikom fil-fatt biex issa tammiraw ix-xogħol li jagħmlu dawn l-istudenti, dawn 15 student kif qed nagħmilha taħt is-supervizjoni ta' Sur Paul Camilleri. Leġenda tinnarra fuq torri l-instab, għajdu stejjer inkitbu fit-trab, min jidħol fiċ-ċirku jgħidak li ra jingħata tant qima u responsabilta. Min sena għall-oħra bla ebda suċċess, ħadd ma ħareġ minn dat torri kumpless, jirrenja u jgħix dat torri dragun, min mhux onest ikkundannat ikun. Rasom ifittxu fir-rit annwali dawn in-nies ta' tributa għadi. Se jiġri f'dis-sena f'dal-post ma jestus, b'rivoluzzjoni dis-sena se jistaġbu l-irjus.
Proset għal darbohra l-istudenti kollha tal-BA Honors Graphics and Interactive. Proset l-Sur Paul Camilleri tal-koordinazzjoni. Proset l-Sean Vella tal-mużika, kompożizzjoni tal-mużika oriġinali. U bekk aħna wasalna fit-tmiem ta' dina l-End of Year Exhibition għal din is-sena. Nittama li ħadtu pjaċir dak kollu li kellna x'niprovdulkom. Naturalment, infakkarkom illi minn hawn ftit ieħor minn hawn ftit ieħor kemm l-istinja biex ngħidulkom illi għatfadal ħafna iktar ġewwa, ġifieri ma waqafx, waqafna hawnhekk minn fuq l-istage. Però ġewwa tistgħu tammiraw dan ix-xogħol kollu l-ftit xogħol illi urejnikom hawnhekk. Tistgħu tammiraw fid-diversi swali li hemm organizzati apposta mill-istudenti, tistgħu taraw ukoll l-studios illi għandna li fihom jaħdmu l-istudenti tal-medja fost l-oħrajn u fejn propju l-studios tal-medja se jkun hemm show ieħor għaddej fejn ser ikollna fil-fatt li Chris and Moira u Airport Impressions li se jkunu qed jagħtu show bil-mużika tagħhom propju fin-naħa ta' wara. Ġifieri għandkom xalata fejn idduru hawnhekk hawn ukoll xi bars għal min irid xi refreshments. Daw kollha li qed jarawna mid-djar tajjeb ngħidilkom illi se nibqgħu għaddejjin bit-trasmissjoni, ġifieri se tkunu tistgħu tammiraw ukoll ix-xogħlijiet illi għandna f'diversi sezzjonijiet fosthom kif semmejt fil-music area li għandna mħejjija in-naħa l-oħra tal-istitut tagħna. Grazzi li kontu magħna, nistedinkom mela issa biex tkomplu tgawdu x-xogħlijiet fin-naħa ta' ġewwa tal-istitut tagħna. Grazzi u lejli tajjeb. Il-lejla tajba lilkom il-koll, nispera li tinsabu tiddevertu bix-xogħlijiet tal-istudenti illi tellaw tul din is-sena. Kull sena isir din l-esibizzjoni u kull sena ikun hawn ħafna minnkom illi attendu. Mela hawnhekk hija sezzjoni mużikali. Bdejna bil-mużika, bit-tiżbit u ħankomplu bil-mużika. Għalkemm aħna ma nagħlmux il-mużika bħala parti mill-kurrikulu, però il-mużika hija parti importanti mit-tagħlim tal-istudenti. U dan għaliex kif rajtu f'dawn il-music videos, il-music videos jintużaw biex l-istudenti jitalmu jaħdmu fuq dawn it-tip ta' proġetti. Għanna dawn il-music videos illi ħadmu l-istudenti tal-Extended Diploma 2 u għanna wkoll sensiela televiżiva int min int illi fija il-mużika hija importanti wkoll għaliex ħdimna ma' bands kemm ġodda fl-industrija tal-mużika kif ukoll ma' dawk stabiliti. U b'din il-kooperazzjoni stajna intellaw il-programm int min int illi ħajider l-ewwel darba nar l-erba ħajibda sensiela tibda fuq TVM nar l-erba fl-10 ta' filgħaxija għal dawk kollha li jixtiequ jsegwuha. Però dan ma kienx ikun possibbli li kieku ma sibniex is-support tan-nies fl-industrija mużikali. Ħdimna ma' bosta bands u llum se nlaqgħukom ma' żewġ bands stabiliti. Minn hawn ftit ieħor ħanitkellmu mal-Airport Impressions u anka nisimgħu il-mużika tagħhom, però minnu fih nistieden ħdejja il-Chris and Moira illi ħajkantawna żewġ siltiet illi jisimhom All I Want u Vampires. Nistedinkom fuq il-palk, applaus għal Chris and Moira. Grazzi, mela nistedinkom biex tieħdu postkom. Nixtieqkom koll illi tagħtu ftit attenzjoni tħarsu lejn il-monitors għaliex id-diska li it-tieni waħda Vampires hija music video illi nħadem mill-istudenti stess. Mela għalikom Chris and Moira. Kicked your ass to hurry up. Yelled at me, you didn't stop. Didn't stop. I picked your bags down in my car. Hope to fly somewhere too far. Very far. My GPS was flashing bright. You smiled at the sign. I swerved into a crossing catch.
'cause I'm allergic, you know, allergic. You're such a charmer with your words. You always think I'm falling for it, deeply for it. Oh, you're so full of shit, my dear. I can't see it very clear. Oh, I'm sorry to waste your time. I think you will be fine. May I remind you of the line? I can't wait for you to get away and disappear. Get out of here. I can't wait another day before my head is clear without you here. I owe you nothing, and I can hear you calling. You owe me everything, and I can watch you falling. I can't face another you telling me what to do. Where's the muse when you go? I can't wait for you to get away and disappear. Get out of here. I can't wait another day before my head is clear without you here. Somebody stop me. Your body be shaking. I should've known better. Somebody stop me. Woo! Burning ashes on my carpet. Empty, dirty, broken glasses. Something's lurking in the smoggy air. Rays of laughter break the silence. Now I'm on the edge of balance. Dreams have taken quite a different phase. Quite a different phase. Quite a different phase. Do you remember who we were just before we got high?
We got higher. Do you remember what we did to the stars? They're on fire. They're on fire. They're on Applaus, Krissu Mojra, proset u grazzi tal-li ġejtu l-lum u anka naqs f'nofskom hawnhekk jiena. Tal-li ġejtu l-lum u anka tas-support tagħkom meta konna qegħdin naħdmu fuq music videos u affarijiet oħra mal-istudenti. Mela, nixtieq nibda wkoll billi nagħmel niskuża ruħi li l-ewwel diska li kantajtu kienet Flight 170. U mhux dik li jiena fżajt li kienet All I Want, però għajdu li xi ħaġa fuq Flight 170. Flight 170 hija s-single li qiegħda bħalissa. Tista' uża dajja? Ejja. Mela, Flight 170 hija d-diska our current single li qiegħda bħalissa tindaq fuq ir-radios. Hija l-ewwel single li ħriġna mill-album illi qatt trid joħroġ later on. Bħala diska eżatt ma tantx tirrifletti the rest of the album. The rest of the album iktar stil tagħna aktar Chris and Moira. Inti Chris ukoll għat li għandha isu tonalità naqra komika. Daqsxejn hekk. Irka titkellem fuq personalità daqsxejn għal-limiti, fimt? Meta wieħed jiddejja mill-affarijiet. Ta' jiġbaw jolli kollu speċi. U kif nisejra xina smajta kemm il-darba. Nice. I like. Il-feedback huwa. It's doing good. We're happy with. It's doing good, yes. Oh, positive. With the feedback. Okay, good. Kemm ilkom tkantaw flimkien intom? Xi 19-20 years, xi ħaġa. 19-20 years. U f'daw 19-20 years inbidlet xejn mużika l-istil. Kelkom xi influenzi ta' mużika differenti? No, l-influenzi baw l-istess. L-istil naħseb evolva u matura daqsxejn iktar ovvjament. Però still baqa l-istess ħaġa ta' bħal kompożizzjonijiet iktar huma djarji tal-ħajja tagħna ta' kuljum ġifieri. Infatti, intom koppja wkoll. U jiena qabditni kurzità. Meta tiktbu diska, min joħloq il-melodija, min jikteb il-lirika, xi kurzità kbira, kolkom kif taħdmu? M'hemmx regola as such. I mean, ġeneralment Chris joħroġ bil-melodija u jiena nikteb il-lyrics, però ġieli ħriġ bil-melodija jien u bil-lyrics jien. U ġili għamilna xi ħaġa flimkien, totally flimkien, ġifieri, like bildjajna kemm lyrics flimkien u kemm melodiji flimkien. Okay, ġili, rrid ninsaqsikom, ġili targumentaw fuq diska, pereżempju tajdu le din in-nota l-aħjar. Lejna li niddejja ġeneralment meta nikteb set of lyrics u kollu storja. Mbagħad jiġi Chris jgħidli, di tajba dil-melodija u jibda jitċoppja minna un bafda għada s-sens ikun tela. Right. U meta nibdew nġildu, mbagħad jiġi Philip, il-drummer u jagħmilna paċi. Ta' min isemmi wkoll il-membri l-oħra tal-band għax qed nagħti għandi il-Philip, il-drummer, u għandna wkoll il-Billy on bass imma llum ma setax ikun magħna. Illi mhux qiegħed hawnhekk illum. Mela, importanti wkoll li intom ħdimtu mal-istudenti u tajdu li ftit dwar l-esperjenza tagħkom mal-istudenti, kif ħassejtukom? L-ewwel esperjenza li kellkom, ħsibtu li forsi hemm daqsxejn ta' generation gap, ħsibtu li forsi ma jifhmux. U le generation gap. Right, jiena biss naħseb ta' nagħllimhom. Le, l-istudenti kienu rock. I mean, no problem. U intom ma tkun tħassukom żgħar bħali. Ħanajdlek, the thing is, meta inti tkun bniedem kreattiv, bniedem b'dik l-entużjażmu biex tikkrea xi ħaġa ġdida, I don't think age matters really. Ma bad on the other hand, kienet fruitful ħafna dil-esperjenza u li taħdem maż-żgħażagħ u idejat ġodda, idejat iktar fresh, you know what I mean? It's nice. Le, jiena nixtieq nirringrazzja t-tim kollu li ħadem
fuq il-video tagħna hemm qegħdin Alla volja Steve Vella, Steve Vella Junior, Steve Vella Senior. Steve Vella Senior il-headmaster. Infatti, minn ftit ieħor ħankellmuhom ukoll, Ma niftakarx il-smiet kollha. Sean żgur. Ħanittestjawkom. Daniel kien l-iktar waħed imqareb imma. Ma Daniel mhux jagħtaw illum kombinazzjoni. Però, mela, kif qegħdin nitkellmu fuq l-istudenti nistidnuhom fuq il-palk, Mojra ħanoħodlok fit il-mike, ħanikun nista' intervistom. Mela, nistidnu l-istudenti għandna lil Stephen Vella, applaus, il-Sean Camilleri u Joshua Zoppardi illi ħadmu fuq dan il-music video. Ejjew daqsxejn hawnhekk mela. Nistgħu nerġgħu naraw. Jekk id-direttur. Okay. Għanna il-direttur Chris Bajada forsi jistaw jamluna sinjal, forsi sakemm nintervistaw li l-istudenti ikunu jistaw jgħiduna nistawx nerġaw naraw jew le. Jew, emmara. Diġà. Mela, għanna l-istudenti. Mela, għanna l-intervista għawek ma l-istudenti. Mela, ħansaqsikom wieħed jena. Wara li ħdimtu dal-music video, l-esperienza ta'kom li għaddejtu minna, bidlitilkom l-idea ta' kif tħarsu lejn music video, ġifiri qabel kontu tkunu d-dar, taraw music video tħu taraw. Issa, meta taraw music video, tħarsu leħ blenti differenti? Ovvijament qabel kont meta taraw music video tgħid il-għallu sabiħ u tibqa' taraħ. Imma da żmien issa nara minna differenti u tara xi ħaġa li titħafna xogħol, titħafna preparamenti, tkun taf kollox x'inhu jiġri. U issa da żmien meta nara music video nħares lejh u ngħid dak għamlu hekk, dak biddel hekk, dak għamlu użaw dak it-tip ta' xogħol eżempju, iċċitjaw b'dak il-mod qed tifhem? Perspettiva totalment differenti minn qabel. Ġifieri toqgħod anke tara fejn iċċitjaw jew tara forsi xi idea li tista' tuża. Eżatt, infatti parti mir-research li kellna nagħmlu tal-iskola kienet li nagħmlu research fuq music video nkun nafu x'għamlu ma għamlux, ġifieri dejjem tgħin dik research imbagħad. Qed issemmi ħafna xogħol, Steve. Ħansaqsi daqsxejn il-Sean. Mela qed ngħidu li kien hemm ħafna xogħol. X'involvi allura x-xogħol? Ovvjament music video qabel tibda il-proċess ta' produzzjoni tagħmel pre-production, tmur tara locations, tara min ħajħu sem f'dan music video, il-crew li għandek tiegħek. Allura ovvjament jinvolvi ħafna qabel jibda l-actual filming, għandek bżonn ħafna kuntatti u tagħmel ħafna affarijiet. Mbagħad ovvjament hemm il-proċess tal-filming, il-music video, u mbagħad hemm il-proċess tal-editing il-music video. Ovvjament hemm dawk it-3 stages li mingħajrhom ma jistax isir. Okay. Mela ħanajdu sigriet, an open secret. X'ħadd jista' jgħidli għax aħna tallimna wkoll li tidu tiddiljaw mal-klijent u tidu tiddiljaw tajjeb mal-klijent. Mela, il-klijenti tagħkom kienu diffiċli? Grazzi tal ma kienu Ma għajdinna Mojra. Għana laqasadna kelma. Ftemtu ma, naħseb il-riżultat juri wkoll li ħdimtu tajjeb ħafna u xejn. Għaliex naħseb huwa suċċess kemm għalikom Mojra and Chris u kemm għall-istudenti tagħna. Mela, ħadd nkellem naqra l-Joshua sa mistoqsija oħra. Li kieku kellkom terġgħu tagħmlu dan music video, jew forsi xi music video ieħor, ma x'kontu tibdlu, x'kont tibdel forsi inti? Personalment, jibda xejn perfezzjoni sar biex nagħmel xi ħaġa nippjana ħafna minn qabel. U meta jinqala xi ħaġa vera nippanikja mbagħad xi ħaġa ħażina. Allura kieku aktar produzzjoni aħjar, naħseb next time kieku nżomm iktar kalma, dik il-ħaġa li tajjat ma jkun tantx sabiħ. Allura tibqa' kalm u r-riżultat mod ovvjament joħroġ aħjar kulħadd qed jaħdem kwiet u kalm. Xi dik naħseb l-iktar ħaġa li kieku nbiddel production oħra. Intom ukoll kellkom mhux esperjenza waħda imma mill-inqas tnejn. Ġifieri kellkom esperjenza ta' music video u mbagħad ma' Mojra u Chris. Ma' Mojra and Chris, kif ħdimtu? Ma' Mojra u Chris ħdimna l-istess steps li ħdimna ma' klient ieħor. Imma bħala il-klijenti kienu vera komdi taħdem magħhom ma kont ikkomunika aħjar li l-idejat tagħhom huma ippiċċjawhom aħna provajna nagħmlu l-istajna biex inwasslulhom kollox. Li naħseb kieku
imbiddel għam il-production l-istess, nżon kaj mux għakan, infaqat eżempju Redhead, panikjaj daqxej, tibu ma konx naf s-naqbat namel, allura ibqija kollox naħseb mar tajjeb. Lilek. Il-rizultat jitkellem għalli. Dak tajjeb ħafna. Ekku, kontenti, tinsabu kontenti intom. Mojra? ħafna, I mean, dak u rizultat. Meta komponejna s-song, mill-ewwel b'daw l-idejat u b'dawn l-artistic direction kemm tal-music biex joħloq dit-tensjoni li l-video u l-visuals u l-images, shades, make-up u kollox ġviri. I mean, like, sort of, kollox daħal xurxin, fimt? Tajjeb, ħafna. Ħansaqsi mistoqsija, ħansaqsija ġenerali, jirrispondija min irid. Hemm xi episodju li tibqgħu tiftakru minnu dal-music video partikolari? Kif wasanna, ippruvaw il-smoke machine isfel u l-post fej konna kien hemm l-alarm, il-fire alarm, f'daqqa waħda l-fire alarm bdiet sejra u ħadd ma kien jaf kif ħajqabad jitfiha. Imnella ma kienx vera għax kieku kollha ħraqna. Ħadd ma ta' kasa. Għalhekk rajna isu smoke fil-video? Għalhekk? Probabbilment. Mhux għax qabad kull imkien. Le dik għax ħarqitni mojra. Mhux jienu qed tajt, le. Le, imma naħseb illi all in all kienet esperienza sabiħa għal kulħadd. Nisperaw li konna skuż oħra biex narġaw naħdmu flimkien. Naħseb ċerta. Mela grazzi lill-istudenti u proset mill-qalb tax-xogħol kollu li għamiltu. U grazzi lilkom ukoll li tajtuhom din l-opportunità li taħdmu flimkien. Thank you intom. Jalla jkollna nerġgħu l-opportunità ħna. Thank you Ian Attard. Thank you Stephen Vella. Thank you Daniel. Infatti hemm ħafna nies li rridu nirringrazzjaw, però naħseb mod partikolari il-Mr. Ian Attard u Mr. Daniel Buġejja wkoll li ħadmu ħafna, ħaqhom applaws. Hemm ukoll Daniel Xkembri, student ieħor li mhux jagħtawek illum. Però grazzi ħafna bis-saħħa ta' kulħadd ħareġ ir-riżultat. Mela fadilna l-aħħar silta li hija All I Want. Issa tara bro. Take two. Mela xi ħaġa żgħira dwar All I Want. Okay. Tistgħu tgħidu li xi ħaġa? All I Want hija silta mill-aħħar album li ħriġna Uncivilized. All right, okay. Mela fidejkom Moira and Chris. Thank you. Somewhere in my head, I see the place I cannot get. Can you take me there? Alienation. Suddenly I'm lost. I'm sick. It's just because some lack of pure communication. Sit here beside me and tell me all the things you should have said. Sit here beside me and tell me, do you really understand? 'Cause I wanna be with you. That's all I want to do. Someday I might find what I have lacked inside my mind many times before. My imagination. Surely I'll accept down to my throat what atom pack you made of me. My concentration. Sit here beside me and tell me all the things you should have said. Sit here beside me and tell me, do you really understand? 'Cause I wanna be with you. That's all I want to do. Will I ever be with you? All I have to
Thank you, good night. Grazzi Moira and Chris. U l-band member, drummer Philip ukoll. Mela, nirringrazzjaw il-Moira and Chris mhux tal-li ġew illum imma tal-li ħadmu magħna u mal-istudenti biex ituhom din l-esperjenza. Fil-bidu tkellimna dwar is-sensiela int min int. U għattilkom xi ħaġa żgħira, però biex tifhmu aktar dwar x'inhi s-sensiela int min int għandna dan il-filmat. Naraw flimkien. Nilqakom għad-9 episodju mis-sensiela int min int. Għala electronic music, techno, trance, house, l-affarijiet, monna l-aħjar. L-iktar ħaġa illi personalment għalija waqqat l-artist lura. Il-lingwaġġ li użajt kien salvaġġ u Għandu jkun hemm ċertu linji gwidi, però spajantkom taslu bil-kitba tagħkom. Tibża minn ċerti kliema tibża minn ħajja. Illum fil-feature tagħna se niltaq ma' persuna illi rnexxielu jagħmel 3 ijiem jiekol u jixrob minn dak illi offritlu n-natura. Minn problema fuq sapuna għal caveman modern. L-affarijiet li nagħmel jiena m'għandux assolutament x'jaqsam mal-affarijiet li jsiru b'mod kummerċjali. Ma rajt il xi ħadd jien displejja li ħalqu xi naqra aftershave. This goes against my right to be an artist, basically. Insellmilkom eżis telespettaturi u nilqawkom għat-tielet programm mis-sensiela int min int. Ment li s-soċjetà tinbidel u l-bżonnijiet jinbidlu, l-arkitettura se tinbidel. Hija favur ir-restawr u l-konservazzjoni. Ħan esploraw arti minn żewġ angoli differenti. It-tfal tagħna ħajjibru bil-ġenituri tagħhom li ħajkollhom it-tattoos. Ħaniltaqgħu ma' raġel li għandu ksira f'idejh. U ekku dak kienu siltiet differenti minn programmi differenti mis-sensiela int min int, illi ħatibda tixxandar fuq Television Malta minn nhar l-erba' fl-10 ta' filgħaxija, ġifieri għamlu appuntament biex taraw ix-xogħlijiet tal-istudenti. Però biex jgħidu li aħjar dwar din is-sensiela, nistieden il-Jorge Bozios u lil-Nadine Falzon, illi it-tnejn kienu parti minn din is-sensiela flimkien mal-kollegi tagħhom tal-HND1. Ok, mela, xi tajdu li daqsxejn, tistgħu tajdu li dwar xi xinhi dis-sensiela? Hemm arti, forsi arti mhux li nafu s-soltu, just żeba, hemm artijiet differenti bħal tattoos kif rajtu u affarijiet oħra u forsi affarijiet li kontradixxu dik l-arti, hemm ukoll mużika u esperjenzi differenti ta' nies, hemm taħlita tajba. Titkompli xi ħaġa, George? Kollox semmiet. Kollox semmiet, ok. Mela, li kieku kelli ngħidilkom, issa li ħdimtu fuq is-sensiela. Il-mod kif tħarsu lejn is-sensieli televiżivi, kif inhom bidel xi ftit? Ifhem, qabel kont tara u speċi maqdru ħafna u ngħidu wara daw x'inhuma jagħmlu, missa li tkun għaddejt minn naqsek tgħid, alright, naf xi ġifieri. Issek tibda tifhem forsi anke il-problemi li jaffaċċaw. Iktar ta' xtara speċi, tifhem iktar minn xi xadda dak li kien biex għamlu. Ekku, x'kienu l-isfidi li kellkom? Kellkom xi sfidi partikolari?
Fem, dal-proċess ilu għaddej xi sena issa kważi scholastic year sħiħa, bdejna bir-riċerka, ġifieri kellna l-isfida li noħolqu l-idea u nippiċċjaw għal-nies, konna gruppi u ntażlet tagħna, ġifieri. Imma mbagħad kellna ninaqdu bħala tim u naħdmu fuq il-produzzjoni li hija l-aktar xogħol li fiha l-produzzjoni għal volja r-riċerka wkoll, imma kollox fih tiegħu. Ekku, infatti il-klassi kellhom jissottomettu l-idejat, u mbagħad intażlet l-idea tagħkom, allura il-klassi kollha ħadmet fuq dik l-idea illi intażlet. Kien hemm ukoll affarijiet oħra nimmaġina u x'hekk kellkom tażlu is-sett, kif għażiltuh? Kellna l-istudenti ta' 3D li jagħmlu pitch kull wieħed kienu individual u għażilna l-isbaħ wieħed fl-idea tagħna. Mbagħad inħadem għal ġol studio li kellna. U vera speċi jagħmlu biċċa xogħol tajba vera żmien qasir għamlu lna studio hekk differenti u rari ssib xi ħadd jagħmellek studio hekk. Have it for yourself. U verament ta' min jgħid li kien set sabiħ ħafna. Wieħed mill-isbaħ naħseb li qatt rajt fl-industrija tat-televiżjoni hawn Malta, ġifieri verament proset lilkom li għażiltuh u anke l-istudenti ta' 3D li jagħmluh u lill-lecturers illi għenhom jaslu wkoll. Però l-aħħar mistoqsija li xtaqt insaqsikom illi bażikament x'inhi l-akbar talima illi ħadtu minn din is-sensiela? Li taħdem bħala tim u ħadd ma jaħseb għal rasu għaliex jekk ħadd tagħmel xi ħaġa int ħadd affettwa l-grupp kollu. U importanti ħafna r-riċerka wkoll kif għedna. Ġifieri tallimna ħafna minn kollox, minn kull Minn kull aspett, minn kull aspett. Mela, x'inhu r-riklam tagħkom illi tagħmlu għal din is-sensiela kif nistgħu nħajru nies li qegħdin jarawna biex isaguha dis-sensiela? We did our best u provajna noħolqu xi ħaġa differenti u jekk jaraw in-nies forsi nkunu nafu naqra iktar kif morna u fiha. Nisper li jogħġobhom. Hopefully. Proset, jiena minnaħa tiegħi ngħidilkom proset lil Nadine u proset il Georgia. Okay, grazzi ħafna tal-li ġejtu hawnhekk ukoll. Proset ċabċipa lill-istudenti. U ċabċipa wkoll għall-istudenti tal-HND1 illi kienu parti minn dis-sensiela, però mhux qegħdin hawnhekk għaliex propju qegħdin tarawhom fuq il-kameras jidderiġu fil-control room għax bħalissa din trasmissjoni qiegħda tixxandar b'mod dirett fuq Mediacast. L-istudenti tal-HND1 ġifieri tawilna kompluta għandna sensiela fuq it-television u għandna wkoll din it-trasmissjoni diretta permezz tagħhom. Però aħna waħedna ma nagħmlu xejn. Ikonna bżonn lajnuna ta' bands bħalma huma Chris and Moira illi jiġu ituna ħinhom biex naħdmu flimkien u bekk l-istudenti jitalmu aħjar. U fis-sensiela int min int ħadmu ħafna il-band Airport Impressions. Infatti nistedilhom fuq il-palk, nistiden il-band Airport Impressions. Mela applaus l-Airport Impressions illi għal 4 snin konsekuttivi kienu parti minn int. Mela, Erol. Ok, għadin kollha tistgħu tiġu tnej fuq kull naħa. Ok, għarajt iżoqgħu ħdej xulxin għal-wens. Ok. Mela, Erol tista' tgħidli ftit intom 4 snin ilkom dejjem tipparteċipaw sena wara l-oħra. Mela, x'inhi dik il-ħaġa, x'inhu dak il-fattur li ġelkom taċċettaw l-istedina kull darba? L-ewwel nett, ovvjament nixtieq nirringrazzja l-MCAST u kull min organizza affarijiet bħal int minn int u affarijiet bħal tal-lejla. Aħna ir-raġuni għalfejn dejjem niġu lura għax wani esperjenza differenti li taħdem ma' studenti b'daqshekk potenzjal. U sena wara sena dejjem jikkonfermaw għadi. U sabiħ li tkun ġa sitwazzjoni fejn hija tidher hija isa professjonali u fl-istess ħin taf li qed taħdem ma' studenti u joħroġ idejat u kulħadd jibblendja l-idejat. It's a good experience għall-band kollha u anke għall-istudenti naħseb jiena. L-esperjenza likom kif kienet? I mean, inna naħdmu ma' daw l-istudenti, dejjem tkunu studenti differenti, kollha għandhom xi ħaġa differenti x'joffru, però għandhom xi ħaġa komuni li huma hawnhekk ma nafx kollha intelligenti ħafna u peress li hawn l-arti aħna nħossuna komdi ħafna naħdmu magħhom għax hawnhekk huwa post fejn l-arti hija kollox, jiġifieri aħna we feel at home hawnhekk. Ħassejtu xi differenza bejn sena oħra forsi xi ħadd minnkom jista' jgħidli kif forsi inbidel il-programm evolva? Le, l-livell ta' professjonalità dejjem baqa' l-istess. Differenza nista' ngħidlek l-istudenti fhem basically, imma
Il-jien dejjem kien hemm misterijin dejjem kien hemmhekk, ġifieri u dejjem rossom daqsxejn l-istudenti tagħhom biex dejjem iħoġġu l-potenzjal tagħhom. Ekku. Però ovvjament Mr. Ian Attard u Miss Eleonora Bella kienu l-ewwel nies li bdew dan il-kors u ħadmu ħafna biex jikber int min int. U llum il-ġurnata nistgħu ngħidu li int min int evolva u kiber u dejjem aktar mgħaddi żmien aktar isir professjonali. Il-proġetti tagħkom, forsi insaqsaq xejn il-Erol, il-proġetti tagħkom bħalissa naf li għandkom l-album? Bħalissa qegħdin nofs triq tista' tgħid bħala recording tal-album, fadal iktar xogħol, għandna xahar oħra għaddejjin bih, żgur. Però x-xogħol jidher tajjeb u minn hemm ovvjament imbagħad nerġgħu nibdew nirreleasjaw xi affarijiet inna kważi sentejn ma noħorġu single, jiġifieri appik issa. U ovvjament inkomplu dejjem noħorġu diski ġodda għalina importanti wkoll tibqa' għaddejja r-rota. Tajjeb. U proġett ieħor nista' ngħidilkom minn issa huwa int min int tas-sena d-dieħla. Okay, mela inħalli fidejkom jiena din hija l-aħħar kelma tiegħi, ħanħallikom bil-mużika sabiħa tal-Airport Impressions u nixtieqilkom ilkoll serata sabiħa. Fidejkom. Nħeġġu minn qiegħed fuq wara jista' jersaq naqalaw ukoll taġbiri hawnhekk hawn vera ħafna spazju fuq minn qiegħed lem fuq jixtieq jisma' jara aħjar mhux intrej inti bomba qiegħed fejn qiegħed. Ammorru allura di għalikom ja wake up.
is a playing a game that I found when you're down. The years just falling. Now wake up my son. Ooh, wake up my son. Oh no, when you're down. No time is just falling. Ooh, you're gonna wake up. Wake up when you're down. Now you are falling. Wake up, wake up.
Doqqu hija waħda probablement mill-favoriti tagħna ġa daqqejni anke f'weeks oħrajn. Jisimha Berlin. Superstition somewhere in downtown Berlin. Follow lives of people talking on the lives that they've been walking someplace out of the dream. Circles made it straight, long, bright, or twisted, stay on my side in Berlin. Still close, mighty straight, long, the twisted stay on my side in Berlin. Someplace away from here. Circles, mighty straight, long, right, or twisted, stay on my side in Berlin. Circles, mighty straight, long, right, or twisted, stay on my side in Berlin. Thank you. It's the way I want it. Sometimes you can feel it. I don't have to run and hide ever again. It's the way to hold you in my arms, remember for this love.
love song you feel it alone. So dreaming, you're beside me with the feel of your hand. Make me feel I walk with me. The minutes that you breathe with me, the seconds that you stay with me. Walk with me, ready over fear. Sometimes it gets so hard to see. Never stop to wonder why. Walk with me. If I get to hide it, some of those people found it. They'll see it will be under you right here in the night. That's the way to try. Oh, could have been feeling. Ooh, back to here, back to here, back to here. Now I want you here with the feeling you have. Hold you forever, make me feel. Oh, walk with me. The minutes that you breathe with me, the seconds that you stay with me. Walk with me. Ooh, you're ready to look me up. Sometimes it gets so hard to see. You always wonder why. Walk with me. You gotta soul, you gotta feel right. You gotta soul, you gotta feel. Wasalna l-aħħar waħda tal-lejla. Thank you very much. U nistgħu narawkom ukoll darb'oħra fil-viċin anke f'xi gigs tagħna. Ovvjament hawn minnkom dejjem ikunu hemm so ma toċċa lilkom dik. Ringrazzja lill-Mcast jien ħabib kbir tiegħi u ovvjament kollega f'dawn l-affarijiet u l-komplament ta' dak kollu li jiġri biex isir xi ħaġa bħal din. Grazzi l kulħadd. Enjoy the last song. Thank you.
roll of a smile. Safe for the land. Won't be the one to know what's in my mind when you know I want you whole again. Oh, I can't leave it here behind, but always keep it safe until to wish me well, put aside my silhouette while I sleep on a pure promised land. And in my world, your life, I'll bear the land to breed a land on board the line. Now I redefine a sorry land, can memorize, can save your smile. Oh, I can leave it here behind. Since it wanders heart and hand, into light on this September night, to rest my face in your lap in that car, it's the pride.